Il-Karnival tas-sajf bil-briju tradizzjonali u l-ilwin tipiċi tiegħu se jirritorna fil-lokalitajiet ta' San Pawl il-Baħar u Marsa Skala bejn il-ġimgħa 23 u l-ħadd 25 ta' Awwissu b'kollaborazzjoni bejn l-Aġenzija Festivals Malta u l-Kunsili Lokali rispettivi. Waqt li fl-ewwel jumejn il-Karnival tas-sajf jiġi ċelebrat fil-Promenat ta' Buġibba bi Grand Defile waqt li l-ħadd imbagħad jiġi ċelebrat mal-Promenat ta' Whittlehine. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici iddeskriva l-Karnival tas-sajf bħala avveniment li mhux biss joffri divertiment, iżda wkoll jagħti l-opportunità lill-pubbliku jesperjenza l-element tradizzjonali f'din il-festa tal-win u briju bħal karrijiet u sfin. Din hija opportunità mhux biss għall-pubbliku Malti manka t-turisti li jżuruna li jgawdu miżbuħja tal-Karnival. Franza Ġus, kap eżekuttiv ta' Festivals Malta f'kummenti li ta' semma li dan huwa bistoma minn dak li se jkun qed isir fil-Karnival li jsir fi frar. Karnival attività kbira u sabiħa li se tkun qiegħda tagħti toma żgħira ta' dak tal-kapaċitajiet tal-partiċipanti tagħna minn dak li nkunu se naraw propju fil-Karnival ta' Malta fi frar. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman ta' Festivals Malta Aron Zara għal kif id-dati ta' dan l-avveniment huma maħsuba li jattiraw aktar turisti lejn Malta fl-eqqel tas-sajf. Il-ġimgħa ta' Santa Marija nafu kemm pajjiżna jiġu turisti u allura id-dati jintażlu apposta biex matul il-Karnival tas-sajf jirnexxilna nagħtu toma żgħira ta' dak li joffri il-Karnival li huwa tant popolari madwar l-Ewropa kollha l-Karnival ta' frar. Fl-aħħar id-direttur artistiku tal-Karnival Malti Jason Busuttil għamel stedina lil familji kollha biex jattendu din l-attività. Karrijiet, sfin, kostumi sbieħ, inħeġġu lin-nies jattendu, iħeġġu l-itfal ukoll jilbsu l-kostumi jingħaqdu magħna biex inkomplu niċċelebraw din il-festa sabiħa. Għal aktar tarif dwar l-avveniment wieħed għandu jżur il-pjattaformi soċjali tal-Karnival ta' Malta fuq Facebook jew Instagram.